Diqa kbira fuq wiċċ ir-residenti u l-istaff taċ-Ċentru Terapeutiku ta' San Blas meta l-aħħar darba taw tislima lil Monsinjur Viktor Grech. Mal-komunità kien magħruf bħala qaddis mixi fl-art. Jiena gburi li ltqajt ma' qaddis, għax dun Viktor kien qaddis mixi fit-triq ġifieri. Ngħidulu qaddis għax ħaseb fina minn qabel ma tulidna. L-imħabba tiegħu kienet wisq anke mingħajr ma jgħidlek xejn jurik u eżempju kien ma jiflax ma rridx nisfejhem u jgħidlek ejja, inħobbkom. Residenti stess ta' San Blas rifgħu t-tebut ta' Monsinjur Grech mat-tluq tal-korteo minn San Blas. Taqa' kemm taqa' dejjem titterġa' tqum ssib is-saħħa bħal ma għamilu stess waqgħet ġilet sal-aħħar ta' ħajtu sal-aħħar nifs u lilna ridna nagħmlu l-istess. Ma jimpurtax kemm taqa', l-importanti li terġa' tqum. F'ħajtu Monsinjur Grech kien ta' eżempju spalla mhux biss residenti iżda għal kulħadd, inkluż ma' dawk li kien jaħdem qrib tagħhom. Illum għalina ġurnati b'saħħna. Konna nafu li żmien qed joqrob, raġel li mexa magħna, għallimna, kien dejjem ta' spalla għalina. Mhux biss sar residenti tal-programmi, dal-bini li din ġo fih beda kollox bis-saħħa tiegħu. Imma aħna bħala staff dejjem sibnieh bħala spalla għalina. Jien inħossni laki ħafna li samt ħafna snin ma' dan ir-raġel. Ħaġa li tibqa' ġo moħħi hija kienet jikber fl-età u baqa' joħloq u jiftaħ is-servizzi. Għalkemm ħalla din id-dinja, l-ispirtu tiegħu seqpa jgħix fil-qlub ta' dawk li kienu jafuh u x-xogħol tiegħu seqpa dawl ta' gwida għal kulħadd. Jiena dak kien ħsieb tal-Karitas li nisma' il-weġħat tan-nies u mhux nisma'hom biss. Imma li nersaq li n-nies niftħu l-bibin tagħna tal-Karitas biex ngħinu b'servizzi b'xejn il dawn in-nies li jkunu fil-bżonn.